il-budget l net fil priorità importanti li għandu l-pajis li fl isfond tal kriżi internazzjonali li għadaddeja, inkomplu niproċeġu il-ġobs ta' dan il-pajis. Aħna fl obbligu li nkomplu nkabru l-ekonomija tagħna biex nassiguraw li nħolqu l-impjiegi il-ġobs li għandhom bżonn il-ħaddiema tagħna biex ikomplu jsostnu l-qada tal-għajxin tagħhom tal-familji tagħhom u anki allura tal-futur tagħhom. Aħna rridu nkomplu ninvestu fl-oqsma edukattivi ta' pajizni għalix dawnu ma' l li jirendu fit-tul. Aħna nħarsu lejn it-tfal il-ġenerazzjoniet tal-futur, il-żazax ta'na għalix nemmnu li nistawintu għom um laqwa qodot biex jipparteċipaw fl-ekonomija ġdida li dan il-gvern tkun kapaċi joħloq. Il-qasam soċjali mbatu għaw kol importanti, il-settur ta' s saxħa il-serviz il-inatu, il-kualitatiju, u kol il-qasam soċjali mod partikulari it-tfal, il-personi bi speċjali, anki ċertu familji, għalix fl-ħar mill ħar il gvern tijara li l, -l baġet għas-sena diħla fl-sfond kollu tijow jolqot il-mira importanti li itejje pil-kualita tal-ħajja tan -alkool.